Fl-2020, 756 persuna inqabdu jabbużaw mill-benefiċċji soċjali tant li kien hemm kważi 4 miljun euro fi ħlasijiet żejda. Dan ħareġ fil-Parlament waqt li l-Ministru Michael Falzon kien qed iwieġeb mistoqsija parlamentari. Fil-fatt il-Ministru Falzon spjega li fl-2019 kien hemm 748 persuna li nqabdu jabbużaw mill-benefiċċji soċjali. B'hekk kienu qed jinħarġu 3,885,752 euro fi ħlasijiet żejda. Fl-2020 il-Ministru Falzon spjega li ċ-ċifri ma varjawx ħafna hekk kif kienu 756 persuna li nqabdu jabbużaw. Is-sena li għaddiet inħarġu 3,948,889 euro fi ħlasijiet żejda. Dwar dan huwa news tkellem ma' George Cremona li huwa d-Direttura l-Għajnuna Finanzjarja u Osservanza fih dan il-Ministeru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali, il-Familja u d-Drittijiet tat-tfal. Huwa spjega kif il-flus li jiġu rkuprati jerġgħu jiġu investiti f'benefiċċji soċjali oħra. Ġew ifrankati minnhom 2.5 miljun għal kull sena. Dawn dal jiġi frankat jerġa' jiġi reinvestit f'benefiċċji soċjali oħra. Bħal benefiċċji bħal riforma li għamilna matul is-snin mill-2017 il qudiem fid-diżabilità, fl-allowances għal diżabilità, bħal riforma li introduċejna wkoll tal-carers. Is-Sur Cremona spjega wkoll li jeżistu sistemi biex kull applikazzjoni għal benefiċċji soċjali tiġi skrutinizzata. Kull applikazzjoni meta persuna tapplika għal benefiċċji tat-test tal-mezzi, ġifieri bħal għajnuna soċjali, so on and so forth, kull applikazzjoni tiġi verifikata mal-informazzjoni kollha li għandu l-Gvern. Ġifieri sabiex nassiguraw illi l-informazzjoni li jkun tal-applikant tkun konformi mal-liġi tas-sigurtà soċjali. Minn hemmhekk ukoll aħna jkollna mal-5,000 applikazzjoni fis-sena u dawn kollha jiġu skrutinizzati. Tul is-sena Sur Cremona qal ukoll li ntbagħtu ma' 3,000 ittra sabiex jinnotifikaw bi ħlasijiet żejda li saru f'benefiċċji soċjali mhux mistħoqqa. Minn dawn l-ittri l-istess dipartiment sa issa ġabar lura ma' 800,000 euro. B'kollox sa issa f'pajjiżna għal madwar 6,800 persuna li huma fuq il-benefiċċji soċjali. Qabel 2013 dan in-numru kien jammonta għal madwar 15,000 persuna.